Fil-Jum Dinji tal-Annimali bosta studenti mill-Iskola tas-Salesjani ta' St. Patrick's kellhom l-opportunità li jitalmu aktar dwar l-importanza tar-rispett lejn l-annimali. Kien bl-inizjattiva tas-Segretarjat Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali li saret kampanja ta' għarfien li matula l-istudenti setgħu jsiru jafu dwar il-ħidma li ssir mal-annimali, kif ukoll dwar l-importanza tal-adozzjoni u li wieħed jieħu ħsieb l-annimali. Student li kien preżenti għall-Ister Spiteri qasam magħna l-ħsibijiet tiegħu dwar kif annimal għandu bżonn aktar minn sempliċiment kien. Illum kienet esperjenza sabiħa u interessanti għax il-kelb u jew animal oħra mhux huma oġġetti, huma mhux toj li tużaħħom u daqshekk u twarrabhom fit-triq. Kull animal għandu bżonn human owner u dan jekk titagħmel connected ma' xi ħadd ieħor permess bil-qalb għall-qalbi għall-animali. Il-prinċipal tal-iskola Father Eric Kakija qal li permezz ta' inizjattivi bħal dawn qed ikompli jitrawhem aktar għarfien fost it-tfal. Qed inkomplu nuru l-itfal mhux biss il-bżonn tal-ħarsien imma l-issem tagħhom anke fuq sens ċiviku li adottaw anke huma l-annimali u jikkontribwixxu għall-ħarsien tagħhom. Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li din l-inizjattiva kienet waħda suċċess li waslet biex l-istudenti setgħu jifhmu l-importanza ta' trattament xieraq għall-annimali.